Il-ħadd 26 ta' Marzu, l-ewwel anniversarju mir-rebħa elettorali storika tal-Partit Laburista. F'dan il-jum il-Partit Laburista se jorganizza attività politika fl-10 ta' filgħodu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista b'diskors tal-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela. Il-President tal-Partit Laburista Ramon Attard ikkummentat ma' One News li d-diskors tal-Prim Ministru se jagħti ħarsa lejn din is-sena ta' tmexxija tal-pajjiż f'dan l-ewwel mandat tiegħu. L-attività ser tkompli sal-ħabta tas-6 ta' filgħaxija fejn ser ikun hemm maratona ġbir ta' fondi. Rigward dawk is-sigħat ser naqsmu flimkien ser inkomplu nġeddu l-memorji tagħna fl-aħjar mumenti tal-kampanja elettorali li mmexxa b'daqstant professjonalità il-Partit Laburista u koll aħjar mumenti minn dan is-sena ta' Gvern Laburista l-ewwel mandat ta' Robert Abela li fiha kellna ħafna kisbiet għall poplu Malti Wawċi. Immedjatament wara li tispiċċa l-attività politika jingħata bidu għal maratona ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista li se tibqa' għaddejja sas-6 ta' filgħaxija. Kull min jattendi se jkollu mhux biss l-opportunità li jiltaqa' mal-Prim Ministru Robert Abela u mal-amministrazzjoni tal-partit, iżda wkoll li jikkontribwixxi u jgħin lill-Partit Laburista sabiex jibqa' jixpruna l-bidla l-aħjar fil-pajjiż.